Anqas minn 24 sija wara l-protesta li organizzaw Occupy Justice flimkien ma' diversi esponenti tal-Partit Nazzjonalista fil-Belt. Matthew Caruana Galizia umilja lil kap nazzjonalista Adrian Delia b'dikjarazzjonijiet ibsa fuq Facebook. Caruana Galizia kiteb li Adrian Delia u n-nista miegħu li nataw aġġettivi bħal pimps u traffikanti ta' droga ma kinux milquha f'din il-protesta. Caruana Galizia saħansitra qabbel lil Delia ma' kriminal li beżġlek. Sa mill-ewwel ftit jiem tiegħu fix-xena politika, Delia kien fil-mira tal-blogger Daphne Caruana Galizia li dwaru allega diversi affarijiet, fosthom milli kien qed idaħħal il-flus minn xrieki tal-prostituzzjoni f'Soho u li kien midjun mad-Dipartiment tat-Taxxi Interni. Dwar dawn l-allegazzjonijiet, Adrian Delia kien fetaħ xejn anqas minn 5 libelli sabiex skontu inadda f'ismu. Madankollu l-eżitu tagħhom ser jibqgħu misteru hekk kif Delia irtira dawn il-libelli jum wara l-qtil tal-blogger Daphne Caruana Galizia. Delia ma naqax milli jkun voċifuri kontra Daphne Caruana Galizia fejn waqt id-diversi diskorsi mqanqla tiegħu kien qajjar lil Caruana Galizia bħala biċċa blogger. U biċċa blogger tikteb li dan mhuwiex nazzjonalist. Mela int nazzjonalista! Mela minnu nazzjonalist! Minnu nazzjonalist! Xar qabel il-mewt tagħha, Caruana Galizia kienet stqarret li kienet tirċievi bosta messaġġi ta' tiddid minn nies qrib Adrian Delia. Intant il-preżenza ta' Delia fil-protesta tal-bieraħ waslet ukoll għal ċaħda min-naħa tal-organizzaturi li kienu stednuha l-protesta kif stqar f'intervista li kellu l-ħadd filgħodu fuq ir-radju tal-partit.